L-ewwel proġett Spazjali Malti għaddej ġmielu kif fil-jiem li ġejjin dan il-proġett bl-isem ta' Maleth mistenni jkun fi triqtu lejn l-istazzjon spazjali internazzjonali. Il-proġett Maleth għamel isem fuq is-sit tan-NASA. Dan il-proġett se jkun qed jistudja ċ-ċelloli tal-ulċeri tas-saqajn ta' persuni bid-dijabete. Fil-fatt se jittellaw 6 kampjuni illi se jsir l-esperiment fuqhom f'ambjent alien fuq stazzjon spazjali. L-istudji fuq il-kampjuni se jsir f'ambjent b'nuqqas ta' gravità u b'livell ta' radjazzjoni solari. Dan jagħmel l-esperiment wieħed uniku. Tkellimna dwar dan mal-professur Joseph Borg illi qed imexxi l-missjoni li spjegalna wkoll kif l-ulċeri ikollhom mikrobi li jwasslu għal komplikazzjonijiet jekk dawn ma jkunux ikkurati. L-idea hi illi l-ġilda kif ukoll bil-mikrobi ta' madwarhom daw se naraw l-effett tal-ispazju fuqhom. Dawn il-mikrobi għandhom proprjetà differenti mis-soltu. Il-problema hi li dawn huma infettivi, diffiċli biex tikkurhom, u xi kultant jew xi minn daqqiet iwasslu għall-amputazzjoni tas-sieq jew tas-swaba. Il-professur Borg żied jgħid illi l-għan ta' dan il-proġett hu illi jwassal l-informazzjoni dwar il-mikrobi biex ikun possibbli illi tiġi żviluppata mediċina personalizzata. Aħna nixtieq nkunu nafu dawn il-mikrobi x'jagħmilhom daqstant differenti jew speċjali, x'nistgħu noħorġu minnhom b'mod ġenetiku jew informazzjoni biex aħna lura ġewwa Malta, ġewwa d-dinja, x'nistgħu nagħmlu biex nintargetjawhom b'mod differenti. Din hija kelma sejħa l-famuża precision medicine, mediċina personalizzata. Borg rimarka wkoll kif il-fatt li pajjiżna qed jembarka fuq proġetti ta' dan il-kalibru huwa wieħed sodisfaċenti, anke għal fatt li hemm Maltin oħra involuti fih. Interessanti ħafna għal fatt li għandna l-bandiera tagħna fuq il-kaxxa li proprju tila. Naħseb ukoll, mhux naħseb, ċert għax meta tiċċekkja fis-sit internazzjonali tan-NASA u iktar tard fuq ta' ESA li huma l-Aġenziji Spazjali Internazzjonali daw, illi tara għall-ewwel darba isem Malta li ħajtellaw esperimenti fuq l-International Space Station. Jien naħseb illi ixini din tħalli marka, ħadibqa' hemmhekk dil-marka u sabiħ ħafna li nkomplu nibnu fuqha. Hekk kif inhu mistenni li l-kampjuni jaslu fuq l-istazzjon spazjali fl-aħħar ta' wissu u mifhum li dawn se jqattaw ammont sostanzjali fuq il-missjoni qabel jaslu lura f'wiċċ id-dinja, hemmhekk imbagħad jiskatta l-istudju fuq l-istess kampjuni.